Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello! Kif intom illum? All right. Tajjeb, hekk irid nismajjin. Isma', intom tiftakruhom il-kuluri. Hemm l-aħmar, il-blu, l-isfar, l-oranġo u l-kuluri kollha li jagħmlu din id-dinja sabiħa mezz. Dawk huma importanti ħafna li nkunu nafuhom, imma hija aktar importanti wkoll li nkunu nafuhom bil-lingwa tas-sinjali Maltija wkoll. Jista' jkun li forsi jkunu barra u niltaqgħu ma' xi ħadd li ma jismax. Jekk aħna dawn nitalmuhom bil-lingwa tas-sinjali, nkunu nistgħu nikkomunikaw magħhom ukoll. Mhux xi ħaġa sabiħa dik. Illum Kika ġiet ftit ispirazzjoni. Imma t-temp mhux mill-isbaħ. Is-sema tidher griża u nieżla xi ftit ċita. Uff, ma tistax toħroġ barra biex tpenġi Kika? F'daqqa waħda, Kika tiġiha idea tajba. Ser tpenġi s-sema kif tixtieq li tidher. Blu bix-xemx safranija u qawsalla sabiħa mas-sema kollha. Kika iġġib il-pitazzu l-kuluri tagħha fuq il-mejda ta' ħdejn is-sufan u tibda tpinġi. L-ewwel tibda tpinġi il-karta kollha kulur blu. Kemm tixtieq li qiegħed hekk barra? Issa jmiss li żżid ċirku tont ta' parsi x-xemx. Kika tibda tpenġi iċ-ċirku bl-isfar. Kemm tidher sabiħa? Is-sema u x-xemx issa lesti. Kika trid li tpinġi qawsalla sabiħa mas-sema kollha. Tridu tgħinuha tfal. Tlaqna. L-ewwel kulur tal-qawsalla huwa l-aħmar. Kika tpinġi nofs ċirku idur mas-sema tagħha. Issa xi jmiss tfal? L-isfar? Le. L-oranġjo? Iva, it-tieni kulur tal-qawsalla huwa l-oranġjo. U wara l-oranġjo jiġi l-isfar. Kika tkompli tpinġi l-qawsalla, iżżid l-oranġjo u warajh l-isfar. Il-laħwa diġà qed tidher sabiħa l-qawsalla ta' Kika. Ir-raba' u l-5 kuluri tfal. Tafu li huma? Kika fadlilha il-blu, il-vjola, l-aħdar u n-nir. Liema żewġ kuluri jiġu wara l-isfar? L-aħdar, ekku, u wara l-aħdar? Il-blu, kemm intom bravi. Issa, wara l-blu għandna żewġ kuluri li jidhru kważi l-istess, imma mhumiex. Il-vjola u n-nir li bl-Ingliż ngħidulu indigo. L-ewwel jiġi n-nir. Mela l-aħħar kulur huwa il-vjola. Lesta l-qawsalla ta' Kika? Kemm ġiet sabiħa? Blu, isfar, aħmar, oranġo, aħdar, vjola. Mela, hawnhekk għandi ritratt ta' Zizi. Imma, inti l-fila l-kulur kollu. Tistgħu tgħinuni npenġiha. Iva? Grazzi. Ejja ħanibdew. Biex ikollna referenza, ħdejja għandi ritratt ta' Zizi kif suppost. Għandi dawn il-kuluri kollha bħalissa, il-blu, kannella, l-iswed, ir-roża, l-isfar, il-gris, l-abjad, ċilesti u l-oranġo.
nibdew mill-parti l-kbira ta' Zizi. X'kuluru ġisimha? Isfar? Le, żgur li le. Jien naħseb abjad. X'aħsbu tfal? Iva, ekku, abjad. Ġisem Zizi huwa abjad. Issa, idea u saqajja x'kulur jidher fir-ritratt tal-lemin. Mhux nisma'kom ta'. Is-suwed, ekku. Mela, issa jifdal iċ-ċriki ta' zaqqa u rasa u xara. Tidux nibdew minn xara. Dak blu. Lieta. Kannella daku prosit tfal. Dan iċ-ċirku kbir ħdejn zaqqa x'kulur huwa tfal? Blu? Kważi. Dak huwa l-kulur ċilesti. Blu, veru, imma ftit iktar ċar. Hemm ukoll ċirku fuq rasa b'dak il-kulur, dan narah. Ekk aħjar! Issa għandi l-oranġo. Hemm żewġ ċriki li għandhom dan il-kulur. Hemm dik ta' rasa u dik ta' taħt zaqqa. Prosit! Issa fadalli l-aħħar żewġ ċriki x'impenġu tfal. Eħa nibdew mill-ikbar waħda. Tafu x'kulur u dak tfal? Il-gris? Le! Dan kulur vibranti. Il-roza? Iva, ekku! U l-aħħar waħda jisa. X'kuluru dak? Isfar bħax-xemx? Laħwina, kemm intom bravi! Issa Zizi reġgħet ħadet il-kulur kif suppost. Jiena se ikolli narakom għall-avventura li jmiss. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.